tal oħrajn, makbit, ċiġifieri, first day of school. Min hemmhekk it-teachers mill-ewwel indunaw li kellha potenzjal għal fuq il-palk. Ira mal-ewwel qrit li tħobb il-mużika u biex tikkomplementa il-kant bdiet tattendi wkoll għal-lezzjonijiet tal-pjanu. Tatu konna xrajni la pjano zaħir, nkollu d-doq fuqu. I, dejjem kienet dejjem bil-mikrofon taqbad xi ħaġa f'idejha. Makbit, ċiġifieri, first day of school. Min hemmhekk it-teachers mill-ewwel indunaw li kellha potenzjal għal fuq il-palk. Ira mal-ewwel qrit li tħobb il-mużika u biex tikkomplementa il-kant bdiet tattendi wkoll għal-lezzjonijiet tal-pjanu. Tatu konna xrajni la pjano zaħir, nkollu d-doq fuqu. I, dejjem kienet dejjem bil-mikrofon taqbad xi ħaġa f'idejha. U dejjem trid kanta. L-ewwel ħaġa li donna ġibdetilha l-attenzjoni television il-kant ta' riklami jew hekk xi ħaġa tismagħha llum l-għada. Iżda minn barra dan kienet taf tpenġi wkoll. These are still two other characters from Walt Disney, Snow White and Cinderella. This is Barbie. And these are a few pictures that I invented. This one and this one. Had ghost to go center at the song festival? Ija. Kif iddeċidejt li tidħol fih? Sabiħ tkanta. Il-kant minn dejjem kien priorità l-ira u qatt ma tilfet ċans li tiħusem kull meta tiġi l-opportunità. It-triq kienet twila mhux ħażin minn żmien tal-iskola sa ma fl-aħħar wasal is-suċċess. Il-ħajja ta' Ira u l-familja tagħha sa nbidlet, bdiet issir aktar impenjattiva. Ftit nara, il-ftit li tkun hawn it's veru quality time għax fi Agost titkellem magħha kif tkun hawn ma nista' ngħinek nista' nagħmilek hekk tiġi nagħmilek salsa trid. Jiġifieri il-ftit ħin li tkun hawn tipprova tlaħħaq ma' kollox. Fil-waqt li kompliet l-istudji tagħha b'suċċess peress li anki graduat l-università, il-ħin ta' Ira beda jkun aktar limitat. Suċċess wara lieħor għamlitilna onur, tikteb kanzunetti tagħha stess u kulħadd jassumi l-pjanijiet tagħha għall-futur. Li għandha x'taqsam xi ħaġa mal-mużika dik li tixtieq jiġifieri. U veru ma taqtax qalba. Tamme suċċess fil-kamp mużikali, dejjem kienet ix-xewqa tagħha. Qaltilhom le xogħol ieħor ma rridx irid neqba' kif jiena sakemm l-età tiegħi u mbagħad meta jkolli età oħra mbagħad naraw. Di qalita hi. Żwieġ u daw l-affarijiet they are not in the immediate futures goal. Qed baqgħala xi tgawdi ħa ngħiduha. Għandha tkun umli bħal mi umli issa u tajt jiena l-karriera tiegħi sa hawnhekk waslet. Dak kollu li kont naf, tajtu, kemm għalija personali, kemm il-familja tagħha għamletla kunu li, u ringrazzjaw l-Alla li l-Malta ġabbetela riżultati sbieħ. Rasa ma kibritx u sakemm teqpa hekk, teqpa tirrispetta u tkun irrispettata.
kulħadd jammira tfajla grazzjuża u simpatika. Minkejja s-suċċess rasa ma kibritx baqgħet saqajja mal-art. U mill-qalb kulħadd jawgurala għal dak kollu li tixtieq qalba. U vera nħobba li rajjena, nħobba ħafna wkoll. Din qatt ma niġba nara fuq il-palk. Għandha xi ħaġa speċjali għalija li nħobb nara. Ira, inti kantanta tal-Maltin u l-Għawxin kollha. Kollek ta' suċċessi u l-bambin jgħinu, after all. Good luck, show them that you can do it. Keep it up, po. Nishtiq nara fuq il-MTV jissa. And I kept asking heaven, tell me why me? My feet were slowly losing ground, and I felt hopeless, sick and down. But then I met you, and I'm in love again. Do-do-do-do-do, no reason to pretend. I lost my heart to you, I'm so in love again. Do-do-do-do-do. Setira u grazzi tal-unuri kolla li ġibt il-Malta u nejdlu kaħna u kolli, anka ħna nishtuq naraw fuq l-MTV. Pa' umana ħammorra fit-triklami, ċaw!